Il-ftehim miktub fuq paġna waħda huwa dak li fuq il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil u l-Partit Demokratiku ta' Marlene Farrugia iridu jibnu gvern wara l-elezzjoni li jmiss. F'konferenza tal-aħbarijiet ikkonfermaw dak li Marlene Farrugia żvelat ġimgħat ilu. Dak li l-kandidati tal-Partit Demokratiku se jkunu fuq l-istess lista tal-Partit Nazzjonalista u tal-Partit Demokratiku wara isimhom ikollhom miktub tal-oranġjo. Il-ftehim mhux iffirmat jgħid li fil-waqt li jingħad li l-kandidati se jkunu fuq l-istess lista jirrimarka kif kull partit se jkun responsabbli biex jagħżel il-kandidati tiegħu u anke għad-dixxilpina parlamentari tagħhom. Fl-aħħar ġimgħat dan wassal għal kritika interna kbira fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista u li d-diffikultajiet huma mistennija ammettietu Marlene Farrugia stess. Nantiċipaw illi ikun hemm diffikultajiet. Mistoqsija pertinenti ħafna fil-konferenza tal-aħbarijiet u li għalija ma kienx hemm tweġiba ċara kienet dik dwar kemm u meta d-deputati tal-Partit Demokratiku se jivvutaw mal-gvern. Ebda dikjarazzjoni ċara minn Farrugia u intervjena Busuttil. Il-mistoqsija tiegħi ħadd ivvutaw dejjem man-naħa tal-gvern intom bħala Partit Demokratiku, id-deputati parlamentari lil min se jwieġbu lilek jew lill-Partit Nazzjonalista? Il-Forza Nazzjonali ħadd jieġeb lill-poplu. Le, fil-gvern imma ikun hemm mixju sewwa intom il-deputati parlamentari. L-imnaħa ħat ivvutaw, dejjem ħat ivvutaw fin-naħa tal-gvern jekk ikun hemm ixxu f'kasta imġiba tkun ikkundannata mill-Awditur Ġenerali int se tivvota favur in-naħa tal-gvern il-Partit Demokratiku. Fil-fatt kienet din l-iktar mistoqsija li waslet għal tidwir mal-lowża waqt il-konferenza tal-aħbarijiet, anke għax din id-deċiżjoni għandha impatt dirett fuq l-istabilità tal-pajjiż. M'intix tkun ċara, I'm sorry. Ħadd tkun qed tivvota man-naħa tal-Gvern il-Partit Demokratiku. Dejjem għal dak illi huwa sew u ħankunu hemm biex naraw illi l-Gvern jimxi ma' dak illi huwa sew u li permetti li nżid ħaġa oħra Marlene. Permetti li nżid ħaġa Ma ġibtniex. Aħna ħadvotaw dejjem għal dak illi huwa sew. Jekk ma taqblux ħad tivvotaw kontra l-gvern. Sinjorina, ħu paċenzja. Il-fatt Simon Busuttil qed jinsisti li l-ftehim ma jresqux quddiem il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. L-ogħla organu tal-Partit Nazzjonalista li saħansitra japprova l-manifest elettorali tal-partit. Dan anke għax konxju minn nuqqas taqbil li għandu fost l-attivisti li fl-aħħar ġimgħat kien hemm min fosthom ħa parir dwar l-interpretazzjoni tal-istatut. Ma tħoss li l-Kunsill Ġenerali għandu esprimi ruħu dwar il-ftehim, Dr. Busuttil? Il-Kunsill Ġenerali m'għandux, ma tħoss li għandu jesprimi ruħu imma m'għandux, mhix dik il-mistoqsija. L-ewwel konferenza tal-aħbarijiet bejn iż-żewġ kapijiet tal-istess partit għax fuq il-polza tal-vot partit wieħed biss se jkun hemm saret fil-Parlament. Dawn huma mumenti oħra minnha. Mela le? Aħna kulħadd hawnhekk impjegat minn rasu minn impjegat u minn impjega n-nies. Anke kulħadd hawnhekk ġifieri. Ħanatu il-dinja jaf illi għandu nies kumpaniji fil-Panama. Okej, xi ħadd ieħor. Fil-gvern tiegħek. Permettili nagħtu ċans lill-kollega tiegħek. Please, Kevin. Diġà wieġibt, Sinjorina, ħu paċenzja. Il-Partit Laburista rreaġixxa għall-aħbar u qal li din hi koalizzjoni ta' konfużjoni li twassal għal kaos nazzjonali. Trid tagħżel jekk tafdax l-ekonomija l-post tax-xogħol tiegħek fidejn Joseph Muscat u Edward Cicluna jew Marlene Farrugia u Simon Busuttil, qal il-Partit Laburista.